Ippreżentati rapporti ta' ħidma mill-ħaddiema tal-Quality Assurance Unit u l-ħaddiema tal-Customer Care Unit ġewwa residenza ta' San Vincenz. Dan sar waqt żjara li għamlet is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Justine Caruana fl-istess residenza. Iż-żewġ sessjonijiet ġew iffurmati mill-Gvern sabiex jiżguraw kwalità ta' servizz tajjeb fir-residenza u biex in-nuqqasijiet jiġu indirizzati minnu fih. Għal-bidu li ġiet imwaqfa s-sezzjoni tal-Customer Care f'Ġunju tal-2013, l-ilmenti mill-qraba u residenti kienu jilaħqu l-medja ta' bejn 90 u 100 ilment fix-xahar. F'din is-sessjoni l-ilmenti issa niżlu għal bejn 10 jew 20 ilment fix-xahar li juru x-xogħol siewi li sar u titjib mill-bidu ta' din il-leġislatura sa issa. Tkellimna ma' Josephina Tart li tifforma parti mill-Customer Care u li fissret kif isiru ammont ta' sezzjonijiet ta' stħarriġ. Kienu bħala ħin ta' ikel, jekk kienu bħala ħin li jdumu iktar flaxija, allura mmorru jkollna survey ġas kemm jirrispondu iva jew lej u konna fejn anke nistgħu nniżlu xi kummenti, anke fejn daħlet is-sistema tal-ikel, inkellmuhom insaqsuhom biex imbagħad mill dak li joħroġ aħna nkunu nistgħu ngħadduhom il-CEO tagħna u minn hemmhekk ikunu jistgħu jimxu l-affarijiet skont li jkunu jixtiequ ir-residenti. Spjegat kif ir-residenti jingħataw meet and greet sessions u welcome pack li jinkludi l-informazzjoni li għandhom bżonn ir-residenti dwar il-faċilità ta' kura fit-tul. Joe Grish titkellem dwar is-sezzjoni tal-Quality Assurance li tikkonsisti minn 4 impjegati ta' gradi differenti u li tagħmel assessjar tas-servizzi mogħtija. Is-sezzjoni tal-Quality Assurance għamlet il-fuq minn 600 rapport fuq is-servizzi differenti. Għamilna audits fuq wheelchairs biex naraw x'għandhom bżonn jekk hawnx biżżejjed, inventarju tagħhom u kollox. Bdejna mbagħad nabdu ċertu suġġetti l-ewwel ma kienet il-kċina tal-in-house li kellna hawnhekk u bdejna noħolqu SOPs. Waħda rigward x'kien joħorġu trolleys mill-kċina, x'kien jaslu, x'kien jibda jitqassam l-ikel biex noħolqu konformità għax ma kienx hawn dik il-konformità. Is-Segretarju Parlamentari Justine Caruana qalet li dawn is-sezzjonijiet huma ferm kruċjali sabiex San Vincenz illum qiegħed jagħti servizz ħafna aħjar minn dak li kien qiegħed jingħata qabel.